Daru Mal-Ħajt għax ma jiflaħx jitlef iżjed appoġġ, David Casa spiċċa kellu jitgħabba bid-dellijiet xejn sbieħ tal-kap nazzjonalista Adrian Delia. Fil-fatt, il-gazzetta kulħadd żvelat kif il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa kien kostrett jieħu miegħu fi Brussell il-Vincent Borg, magħruf aħjar bħala Ċensu l-Iswed. David Casa jaf li għandu problemi kbar ma' sezzjoni ta' nazzjonalisti li tappoġġja lil Adrian Delia u biex jiġbor ġieħu magħha spiċċa tagħba b'dak li Daphne Caruana Galizia ma rriditx fil-Partit Nazzjonalista għal bosta raġunijiet. Dan għaliex l-istħarriġ intern juri li David Casa qiegħed f'sitwazzjoni fejn ma jistax jitlef iktar voti. Il-kulħadd irrappurtat kif Casa li jaħlef għal Caruana Galizia u kontinwament juża l-mewt tagħha biex jieħu kapital politiku kemm jista' jkun, spiċċa jieħu lil Ċensu l-Iswed dak li Caruana Galizia fissritu bħala pimp irtirat. Casa jidher li ma tantx ħal parir ta' Caruana Galizia u ppoża pompa kbira f'ritratt ma' dak li Caruana Galizia allegat li kien involut fi traffikar ta' nisa mill-Lvant tal-Ewropa għal prostituzzjoni. David Casa għandu mdendla fuq rasu allegazzjonijiet serji brabta ma' abbuż, tixrid ta' droga u anki frodi ta' fondi Ewropej. S'dan it-tant il-gazzetta kulħadd komplet tgħid li nies li tkellmu magħha ġibdula l-attenzjoni ta' din il-mawra fi Brussell u fissru kif in-nies tal-Occupy Justice ma tantx iżidilhom tajjeb. Dan l-aħħar Adrian Delia spiċċa kellu jiddefendi wkoll il-Casa fejn ma sejjaħx l-investigazzjoni minkejja l-allegazzjonijiet mill-aktar serji fil-konfront tiegħu. Allegazzjonijiet li David Casa ċaħat għalkemm m'għamilx testijiet u ma soġġettax lilu nnifsu għal stħarriġ indipendenti.